Ikomplu joħorġu dettalji li jikxfu kompetenzi kbar fil-mod li bih kienu jitqasmu fondi taħt Gvern Nazzjonalista fi żmien meta responsabbli mill-Kunsilli Lokali kien Chris Said. L-istess Said li llum għadu fix-Shadow Cabinet ta' Simon Busuttil. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali nota nuqqasijiet kbar fiż-żamma ta' dokumenti relatati ma' skemi li permezz tagħhom kunsilli lokali kienu jingħataw fondi. In-nuqqas ta' preżenza ta' dokumenti fisser li l-Uffiċċju tal-Awditur ma setax jivverifika fatti relatati mal-iskemi. Kienet nieqsa saħansitra informazzjoni relatata ma' kif kienu jinħattru n-nies fil-kumitati ta' evalwazzjoni. Lanqas ma nstabu ħafna dokumenti ta' minuti. L-Uffiċċju tal-Awditur qal ċar li dawn it-tip ta' noqqasijiet jimminaw il-kontabilità u t-trasparenza li għandha tikkaratterizza l-għotja ta' fondi pubbliċi. Dawn, jgħid ir-rapport, huma indikattivi ta' tmexxija, strutturi u proċeduri dgħajfa li ma jirrispettawx il-prinċipji ta' governanza ġusta. Nieħdu ftit eżempji. Fil-każ ta' xogħol fuq ċuħ ta' toroq permezz ta' ftehim mal-privat, l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ma kien provdud b'ebda dokumentazzjoni li tindika min kien responsabbli jiddetermina jekk sottomissjonijiet kienu x'jaqblu mar-rekwiżiti stabiliti. Mistoqsi d-Dipartiment tal-Gvern Lokali qal li lanqas biss kien hemm kumitat tal-evalwazzjoni u talbiet għal din l-iskema kienu jkunu aċċettati direttament mis-Segretarjat Parlamentari. Nistgħu nsemmu l-iskema dwar attivitajiet kulturali bħala każ ieħor. Il-formuli ta' evalwazzjoni li kienu jintlew minn membri individwali ta' kumitat tal-evalwazzjoni ma kinux disponibbli għall-Uffiċċju tal-Awditur. Iżda l-istess uffiċċju kiseb aċċess għal dokument li fih kien hemm il-marki allokati minn kull membru tal-kumitat. Hawn uffiċċju nnota li ċertu proposti ma kinux immarkati mill-membri kollha. F'każ partikolari tar-Rabat Għawdex, ħadd mill-kumitat ma mmarka l-formula. Iżda s-sottomissjoni ingħatat punteġġi li kwalifikawha għal fondi. Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa ingħata 3,000 euro għall-Iljili Melleħin fi żmien meta kien sindku Shadow Minister Robert Kutajjar. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ma seta' jsib ebda referenza jew dokumenti relatati mal-approvazzjoni ta' din l-għotja. Skema dwar proġetti energy saving huma każ ieħor. Kumitat tal-evalwazzjoni kien magħmul minn 2 persuni mis-Segretarjat Parlamentari, magħżula mis-Segretarju Parlamentari stess. Applikaw 32 kunsill lokali għalkemm numru sostanzjali minnhom kellhom sottomissjonijiet mhux kompluti. Fil-każ ta' fondi speċjali għal lokalitajiet bi bżonnijiet speċjali, l-uffiċċju ma sab ebda dokumentazzjoni li tindika kif twaqqaf il-Kumitat ta' Evalwazzjoni jew x'kellu jkun ir-rwol tiegħu. Lanqas ma sar rapport ta' evalwazzjoni minn dan il-Kumitat.